Xogħlijiet ta' asfaltar minn Infrastructure Malta fir-ħal ta' fuq ta' Żejtun waslu għal sejba ta' wirt storiku, shelter imdaqqas li kien jintuża fit-tieni gwerra dinjija. Inżilna f'dan ix-shelter minn taraġ imħaffer blidejn, l-istess bħal kumplament tax-shelter, xhieda ta' dan id-daqqiet tal-baqqun mal-ħitan u s-saqaf. Il-perit John Sapjano qal il-kaptelli tax-shelter inkixfu waqt li kien qed jinqala l-wiċċ l-antik ta' triq meta l-livell tal-art tbaxxa bi 15-il ċentimetru. Hawnhekk qegħdin f'triq Santa Marija Żejtun u bażikament li konna qegħdin nagħmlu nagħtu wiċċ ġdid li triq ta' asfalt. U sadan tant matul ix-xogħol aħna kunu qed induru diversi manholes u f'waħda minn dawn il-manholes kienet insertat fetħa ta' shelter tal-tieni gwerra dinjija. Infrastructure Malta infurmat bis-sejba lis-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali li issa huma responsabbli biex jippreservawh. Is-Sinjura Annalisa Ġus ġiet inkarigata minn dan il-proġett. Ġejna nispezzjonaw min-naħa tagħna ħalli naraw il-feature x'inhu. Prattikament dan huwa shelter ta' daqs imdaqqas jikkonsisti mainly f'kuritur, hemm daħla oħra ġiex turġien wieħed li għaddejna minnu biex tħallna u t-tarax ta' warajja li għadu mordum bid-debri u ġebel għandu jiġi mnaddaf in the coming days. Is-Sinjura Ġu spjegat li s'issa t-tieni fetħa ma nstabiċ. Dan jindika li qiegħda mirdum aktar fil-font minn barra li jistgħet il-każ li ma ġietx immarkata fil-post preċiż. Qalet li l-Kunsill Lokali esprima x-xewqa li x-shelter jibqa' aċċessibbli. Prattikament hawn xi ftit materjal li jrid jitneħħa ħalli jkun imnaddaf sewwa u mbagħad tiġi mibnija manhole biex ikun hemm aċċess meta jkun hemm bżonn min-naħa tal-Kunsill eċċetera. Min barra l-ġebel li rada mit-tieni bokka fix-shelter għad baqa' xi oġġetti bħal lanet tal-ħadid li aktar x'intużaw minn dawk li kienu qed jiskennu fix-shelter aktar minn 80 sena ilu.